La da soċu mużikali għaniċi taħar ormi tiħusem u kol fi perċissjoni taġima kbira u għalek biex jispieganna aktar sem ta' din il-banda maħna għanna li direttur ġenerali li s-Sur Spiteri li huwa u kol wieħed mil-fundaturi ta' din il-banda. S-Sur Spiteri xtaqt li tina aktar informazzjoni dwar il-banda u l-informazzjoni tijak tkun u kol is-sem li ta'kom fi perċissjoni taġima kbira. Sawa wis, mela l-ewwel insellem lila kull it-telespettaturi tana television u nirringrazzjakom li wkoll ġejtu tifilmjaw b'mod dirett il-proċessjoni sabiħa li għandna hawnhekk fil-parroċċa ta' San Giorgio. Iva l-bandaniċi ilha tieħu sehem f'din il-proċessjoni sa mill-1989. Fil-fatt il-banda twafqet fl-1988, però peress li l-ftuħ uffiċjali ta' soċjetà tagħna kien sar nar lejt il-kbir tal-patrun tagħna San Giorgio Martiri ġifieri 23 ta' April, 23 ta' April ġi wara l-ġimgħa l-kbira, allura l-ewwel sena ma stajniex nipparteċipaw. Però mbagħad mis-sena ta' wara ġifieri 89 bdejna neħdu sehem f'dina l-proċessjoni. Dan is-sehem tagħna baqa' sejjer kull sena sal-lum fil-fatt. Aħna issa s-sena dieħla il-soċjetà tagħna tkuwaslet għal 25 anniversarju tagħha u qatt ma mmissjajnija u laqas qatt sa nimmissjaw il-proċessjoni ta' ġimgħa l-kbira hawnhekk inħobbuha ħafna aħna u mhux inqas dik tal-lejt il-kbir, però biex nifukaw fuq il-proċessjoni ta' ġimgħa l-kbira iva aħna ndoqgħu quddiem il-vara tal-Ort propju wara il-vara tal-aħħar ċena. Ovvjament il-post tagħna aħna huwa qalb żewġ vara mill-isbaħ fil-fatt. Vara tal-aħħar ċena hija l-unika vara tal-aħħar ċena li teżisti ġewwa Malta. Allura ovvjament aħna ninsabu ferm burin li għandna dak is-sehem qalb dawn iż-żewġ vari mill-isbaħ. Fil-fatt il-banda tagħna tkun hija li tagħti bidu fil-ħruġ ta' din il-proċessjoni, fil-fatt toħroġ fil-ħamsa u nofs ta' fil-ħaxija u l-banda tagħna tibda id-doq fuq it-suntir. Sakemm toħroġ il-vara tal-aħħar ċena u mbagħad hemmhekk il-banda tieħu posta quddiem il-vara tal-Ort. Tibqa' ddoq tul il-proċessjoni kollha u mbagħad fuq it-suntir ukoll indaħlu xejn inqas minn ħames vari sal-vara tar-raba' stazzjon ilalix imbagħad aktar lura jkun hemm is-sehem ta' banda oħra. Matul kollha tal-proċessjoni il-banda ddoq diversi marċi funebri, marċi li huma komposti minn kompożituri tagħna stess, minn klezzur mastrijiet li ħallewna repertorju sabiħ ta' dawn il-marċi funebri, kompożituri oħra barranin u anka ormin. Għandna spazju għal kulħadd aħna. Fil-fatt din is-sena għadna kemm ħriġna CD ġdida li hija il-11 recording li għamilna minn meta twafqet il-bandaniċi. L-ewwel recording kien sar fid-89 l-ewwel sena li l-banda kienet tipparteċipat fil-proċessjoni ta' ġimgħa l-kbira u din is-sena għamilna l-11-il wieħed. Fil-fatt kellna CD, kellna respons qawwi tagħha, CD tajba ħafna bħala kwalità u fija wkoll hemm ukoll is-sehem ta' mużiċisti tagħna, ġifieri bandisti li huma bandisti lokali tagħna li wkoll oġobhom jikkomponu marċ funebri biex ikompli jiżdied mal-lista ta' marċi funebri li għandha din is-soċjetà. Fil-fatt għadna lura wisq biex inkunu rikordjajna kollox għaliex kull sena dejjem nibqgħu nżidu. Fil-fatt dis-sena sansemna klieta oħra, tliet marċi oħra ġodda, ċoja għadna ħandoqhom għaliex din l-intervista tissir qabel il-ħruġ tal-proċessjoni u għandna repertorju vast ħafna ta' marċi funebri. Għandna marċi ġodda, marċi antiki u anke għandna marċi li ma jista' jdoqhom, ma tista' ddoqhom l-ebda banda. Ddoqhom biss il-banda għaniċi. Apparti li wkoll għandna żewġ innijiet sbieħ ħafna dedikati il-Madonna ta' Duluri u wieħed tal-ex surmas tal-banda Andrew Callejja u li oħor ommalla dolorata ta' surmas kavaliera Belġej Mizzi. Dan ukoll ddoqqu biss il-banda għaniċi. Fifra li għadda għadu kemm ħallina l-ewwel surmast.
ġifiri jessa ma stawx nejdu l-surmastrijiet kolla tal-bandani ċi għadhom ħajjin. Illa li xadu kem ħallijena il-mibkim maqat minnsi surmas Franki Galja, li kien l-ewwel surmas tal-banda, u dan surmas direttur tal-banda sal-ewwel diċenju tal-għaqda, ġifiri sal-1998. Fil-funeral tiegħu wkoll daqqet il-banda tagħna sar f'ħaż Żebbuġ illa li xuwa Żebbuġi, però dan is-surmas tħallina repertorju vast ħafna mhux biss ta' marċi funebri, mill-isbaħ li anke din is-sena wkoll sejrin indoqqu marċ minn tiegħu, iżda wkoll ħallina setta valzi forsi nitkellmu fuqhom aktar tard. Il-valzi aħna nużawhom fil-proċessjoni tal-Għid il-Kbir. Semmejt ukoll il-valzi. X'inhu allura sem tagħkom fl-Irxorx, il-festa tal-Irxorx li tiġi ċelebrata wkoll ġewwa ħar Qormi nhar aħad li ġej. Iva, kien it-tlieta ta' Mejju ta' 93 meta digriet maħruġ mill-Kurja tal-Arċisqof iffirmat mill-Vigarju Ġenerali dak iż-żmien il-Qormi Annetto d-Baskwali l lumejet ukoll ta' idriet li l-banda għaniċi bħala banda tal-parroċċa ukoll tibda tipparteċipa fil-festa tal-Għid il-Kbir. Fil-fatt l-ewwel darba li daqqet il-banda għaniċi fil-festa tal-Għid il-Kbir kien fl-1994. Hemmhekk aħna indoqgħu wara l-istandard tal-parroċċa, ġifieri fil-proċessjoni ta' Kristu Xorx, u l-banda iddoq set valzi aħna hawnhekk. Valzi jindoqgħu mhux marċi brijużi, dik hija tradizzjoni tagħna, u dawn l-għaxar valzi huma kollha kompożizzjoni tal-ewwel surmas tal-banda l-mibki qatt minsi Franki Galja. Dak huwa s-sem tal-banda tagħna fil-festa tal-Għid il-Kbir.